Bejn April u Ġunju li għadda n-numru ta' vetturi elettriċi żdiedu bi 28.2%, dan meta mqabbel mal-perjodu bejn Jannar u Marzu. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li nnessu turi li fit-tieni kwarta din is-sena kien hawn 8367 vettura elettrika jew hybrid. Fil-perjodu msemmi kien hawn ftit iżjed minn 3900 vettura iżjed mill-istess perjodu tas-sena l-oħra. Fil-fatt sal-aħħar tax-xahar li għadda kien hawn 408,205 vetturi liċenzjati fit-toroq ta' pajjiżna. Aktar minn 3/4 tal-vetturi kienu tal-passiġġieri filwaqt li kważi 14% kienu vetturi kummerċjali. Kien hemm kważi 9% li kienu fost oħrajn muturi. Jirriżulta li fit-tieni kwarta din is-sena żdiedu 43 vettura kuljum u 65 vettura ġew liċenzjati kuljum. 5887 vettura ġdida daħlu fit-toroq Maltin bejn April u Ġunju li għadda filwaqt li 7824 vettura tneħħew mit-toroq. 36.7% minn dawn il-vetturi li tneħħew mit-toroq ġew skerapjati. Il-biċċa l-kbira tal-vetturi f'pajjiżna jaħdmu bil-petrol. Fil-fatt kważi 60% tal-vetturi jaħdmu b'dan it-tip ta' fuel. Dan filwaqt li ftit inqas minn 40% tal-vetturi jaħdmu bid-diesel.